31 kamra tan-nar ħarqu bejnietom madwar 450 murtal fi spettaklu wieħed imqassam f'sitt żoni differenti fl-okkażjoni tal-ftuħ mill-ġdid tal-Ajruport Internazzjonali u l-portijiet wara l-pandemija tal-coronavirus. Matul l-ispettaklu Visit Malta Now, il-kmamar tan-nar raw li jesprimu laqda li teżisti bejn it-tradizzjonijiet Maltin, il-wirt u l-kultura ta' pajjiżna kif ukoll dik li sejħu bħala suċċess li l-professjonisti Maltin wettqu fuq il-COVID-19. Kienu bosta dawk li nġabru biex isegwu dan l-ispettaklu li sar minn aktar minn 20 post differenti u ma segwew ukoll ajruplan tal-Linja Nazzjonali tal-Ajru Air Malta li tajjar għal xi ħin fil-baxx biex jippreżenta l-libsa ġdida li nata għall-istess okkażjoni. Normalment spettaklu simili għal dan imdorrijin narawh fl-aħħar ta' April lejlet l-anniversarju ta' sħubija ta' Malta fl-Unjoni Ewropea. Madankollu dan l-ispettaklu partikolari din is-sena ma setax isir minħabba il-pandemija tal-coronavirus.